F'180 każ differenti, Garrison Sergeant Major Roger Mulvaney salva ħajjat persuni li sabu ruħhom f'diffikultà fil-baħar. Il-karriera tiegħu mal-Forzi Armati ta' Malta bdiet fl-1989 u għal 25 sena sħaħ serva bħala ħaddiem ta' salvataġġ fuq il-helikopters. Mulvaney jiddeskrivi din il-karriera bħala waħda ta' sodisfazzjoni, iżda mimlija emozzjonijiet kemm ta' ferħ imma wkoll ta' niket meta s-salvataġġ mhux dejjem mar kif mixtieq. Hemm diversi każijiet. L-ar huma dawk il-każijiet li unfortunately ma nkunux wasalna fil-ħin minħabba l-fatt li jew il-bystanders ikunu ċemplu tard jew il-koll nirċivuh tard u tasal fuq il-post u ssib il-casualty mejjed. Wieħed mill-każijiet li jibqa' jiftakar huwa dak tal-1 ta' Settembru tal-2007 meta salva turist Franċiż li sab ruħu f'diffikultà far fil-Bajja tal-Ġnina. Roughly 4 minutes qabel ma wasalna, il-Karaba hemm cave żgħir u dal-persuna li kien fid-diffikultà ġie sakkjat ġo dal-cave żgħir. Meta wasalna fuq il-post sibnieh hemm ġew. A particular note kienet illi dal-cave peress li kienet gale force winds, il-baħar kien raf, ġiet flooded. Dakinhar il-qawwa tal-baħar kienet bejn forza 7 u forza 8. Kollegi ta' Mulvaney bdew jagħtuh il-parir biex joqgħod attent. Iżda la darba kien tal-kelma lit turist li se jsalvah u se jagħtih l-għajnuna meħtieġa, Mulvaney irriskja ħajtu. Dak il-ħin peress li tajtu il-kelma illi ħanoħorġu minn hemm, iddeċidejt illi naqbes fil-baħar u ovvjament nidħol fil-cave. Minkejja s-sodisfazzjon li għand lil dan it-turist, fiċ-ċerimonja ta' Jum ir-Repubblika tal-2007, Roger Mulvaney ingħata l-Midalja tal-Qlubija. I took a risk, nirringrazzja l-Mulej li kien miegħi u tani s-saħħa biex naħorġu minn hemmhekk. Garrison Sergeant Major Roger Mulvaney illum huwa inkarigat f'xogħol ta' dixxiplina u ċerimonji mal-Forzi Armati ta' Malta. Xogħol ta' sodisfazzjon, iżda jistqar li meta jara helikopter sejr fuq xi emerġenza ikun jixtieq li għadu jagħmel dak ix-xogħol. Hemm ħafna sodisfazzjon fiha, però kull darba li nisma' il-helikopter itir sejr fuq emerġenza ovvjament qalbi jkun hemm.